ġizmi iktar kemm jara hawn hemm naħseb jiena telespettatur msemmija iktar jindunaw kif il-kwalità vera qiegħda fuq in-naħa tal-Partit Laburista, però iktar mill-kwalità tal-kandidati għandna wkoll il-qalb tal-kandidati, il-qalb li il-qalb Laburista li dejjem imnet f'Malta 40 sena ilu minna f'Malta illum il-ġurnata nemmnu f'Malta ristrutturajna kollox qed nibnu Malta mill-ġdid. Però dak is-siġġu hemmhekk huwa importanti ħafna għalxiex għax jista' jintuża tajjeb u jista' jintuża ħażin. Speċjalment fil-każ tal-Partit Laburista r-raba siġġu rridu niksbuh, rridu niksbuh. Ħalli minflok ikollna t-tielet vuċi illi x-xewex kontra Malta u trewwaħ id-dubju u s-sospetti fil-pajjiż tagħna, ikollna r-raba siġġu illi faħħar lil pajjiżna mill-bidu sal-aħħar u mill-qalb u ma jixdu. Grazzi ħafna lill-Onorevoli Stefan Zrinzozzo.